kien qed jissejjaħ fond ta' appoġġ politiku, fond ta' €1,000,000 li nħoloq minn Stewart Healthcare u li huwa suspettat li twaqqaf biex jiġu moddija flus lil Joseph Muscat, Kembri u Kontra Mizzi. Skont is-Sunday Times of Malta li żvelat dawn il-fatti, il-flus kienu miżmuma minn Aktar AG, kumpanija Svizzera suspettata li ntużat biex għaddew flus li kienu parti mill-ftehim tal-isptarijiet li jinvolvu lil Vitals u Stewart. It-Times żvelat kif l-investigaturi kienu fukaw fuq il-fatt illi ftit wara li spiċċaw mill-kariga kemm Muscat kif ukoll Mizzi iffirmaw deals ta' konsulenza marbuta ma' Aktar. Filwaqt li Kembri huwa wkoll suspettat li benefika indirettament mill-Political Support Fund. Il-fondi tmexxew minn Stewart għalant Aktar bl-iskuża ta' ftehim ta' konsulenza. Il-kap ta' Stewart Armin Ernest kien iddeskriva l-ftehim ta' Aktar fl-email interna ta' Wissu 2019, fond li kien maħsub biex jappoġġja attivitajiet politiċi u governattivi. L-investigaturi konkludew li f'nofs dawn il-manuvri kollha kien hemm Muscat, Kembri u Mizzi. Bil-ħsieb li aktar tard ikomplu isaħħu b'mod indipendenti relazzjonijiet tagħhom ma' Aktar. Muscat, Kembri u Mizzi qed jiffaċċjaw akkużi ta' ħasil ta' flus u assoċjazzjoni kriminali b'rabta mal-ftehim tal-isptarijiet, flimkien ma' lista twila ta' individwi u kumpaniji oħra. The Sunday Times of Malta rrapporta wkoll li esperti finanzjarji qalu li l-eżistenza tal-fond ta' appoġġ politiku kien evidenza ċara li l-kumpanija Stewart kienet qed taħbi pagamenti lil politiċi bl-iskuża ta' servizzi ta' konsulenza. L-ex Prim Ministru kien diġà irċieva 4 pagamenti ta' €15,000 minn Aktar, fatt li anke Muscat stess ikkonfermah. Il-ġurnal illum ukoll irrapporta b'mod prominenti dak li għaddej b'rabta ma' Vitals fejn tenna li r-rapport tal-inkjesta diġà beda jdur li dejn b'mod allarmanti u xokkanti. Jidher li hemm indikazzjonijiet li s-sidin u s-sensara ta' Vitals u Stewart kellhom kull intenzjoni biex jagħmlu festa ta' flus mill-proġett li Kembri u Kontra Mizzi imbuttaw. Apparti minn hekk skont li llum ma setax ikun li Muscat ma kienx jaf dan l-aġir ta' frodi.